Investiment ta' 7 miljun u 600,000 euro se jinsarraf f'25 proġett ta' Restawr Fil-Kottonera li l-koll se jibdew f'dawn is-sentejn. Dan se jsir mill-Fondazzjoni Kottonera u d-Direttorat tar-Restawr. F'konferenza tal-Aħbarijiet il-Perit Roberta Mallia spjegat li fost il-proġetti illi diġà bdew jew illi se jkunu qed jibdew din is-sena jinkludu il-linji tas-swar tal-Kottonera, xatt ir-Risq f'Bormla, l-Iskola tal-Verdala f'Bormla, l-inħawi ta' San Ġwantuxa f'Bormla, Notre Dame Gate fil-Birgu, diversi statwi fl-Isla, diversi niċeċ fil-Kalkara, fażijiet varji tas-swar fl-inħawi ta' Rikazli u l-istatwa ta' San Lawrenz fil-Birgu. Qed isiru preżentament kif diġà il-Ober Front qed issir il-Bart Bitħata ġewwa, tlestiet il-Knisja ta' San Filippu tal-Isla fejn kien hemm xogħlijiet strutturali maġġuri u sar ukoll il-Band Club tal-Isla. Partijiet oħra minn waħda mill-aktar żoni storiċi fil-pajjiż se jibda x-xogħol fuqhom is-sena d-dieħla. Dawn jinkludu il-kopla tal-Knisja ta' San Pawl f'Bormla, il-Knisja ta' Santa Teresa f'Bormla, Porto Salvo Gate fl-Isla, il-Parroċċa tal-Isla u l-Berġa tal-Ingilterra fil-Birgu. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Kottonera Glenn Bedingfield tenna l-impenn tal-Gvern biex iħalli l-Kottonera ta' għada aħjar minn kif inhi issa. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera qal li kull investiment li jsir fil-Kottonera għandu wkoll valur ekonomiku għaliex ikompli jixpruna l-investiment barrani u jsaħħaħ il-prodott turistiku Malti.